It-talba lotjiet ġenerużi komplet dalodu waqt il-maratona Oħloq Bissima, maratona li matula qed jinġabru fondi bris proġetti fil-Peru, fil-Pakistan, fil-Filippini, kif ukoll id-dar ta' San Giuseppe ġewwa pajjiżna. Il-fondi miġbura se jwasslu wkoll biex jitħallsu boros ta' studju biex tfal fil-Filippini jkomplu l-edukazzjoni tagħhom f'livell terzjarju u biex jitkompla proġett fejn tfalu żgħażagħ flimkien ma' qassis li jigwidhom jiffurmaw orkestra. Is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl tfittex ukoll bosta missjonarji volontira li tilgħu jagħmlu bosta esperjenzi fil-missjoni. Lewis Cicluna qasammana mument missjonarju meta għen mara li kienet qed tgħix f'kundizzjonijiet ħażina ħafna. Kienet tgħix f'Gorboċ, qedlu trix nagħmlu la kamra bħal nies. U għamilni la kamra din u mort diversi drabi wara sibta l-qiegħda tgħix iktar kuntent, iktar komda mill ħallejnija. Dar San Giuseppe li wkoll tibbenefika minn din il-maratona tieħu ħsieb 15-il tifel li għal xi raġuni jew oħra ma jkunux qed jgħixu mal-familji tagħhom. L-assistent direttur tad-dar David Schembri saħal li tfal xorta waħda qed jesperjenzaw il-mudell tal-familja fl-istess dar permezz tal-care workers kwalifikati li jieħdu ħsiebhom. Tfal li jingħataw l-assistenza meħtieġa li twitti triq għal ħajja aħjar. Nenfasizzaw ħafna fuq l-edukazzjoni ta' tfal, fuq employment la jikbru biex kemm jista' jkun inkisru ċ-ċirku ta' li persuna tibqa' maqbuda jisu f'ċirku ta' problemi soċjali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ukoll żaru lil din id-dar fejn hemmhekk għenu billi poġġew bosta prodotti fil-kaxxi bil-lest biex jintbagħtu f'pajjiżi fejn hemm bżonn kbir tal-għajnuna. Il-prodotti mbagħad se jimlew container biex bekk l-ikel jasal fuħud mill-pajjiżi li taħdem fihom is-Soċjetà Missjonarja. Il-Prim Ministru saħal li fil-waqt li f'Malta jsiru bosta maratoni ta' ġbir matul is-sena, il-Maltin qishom dejjem jippjanaw biex mill-qlieħ tagħhom dejjem jirnexxielhom jagħtu għotja ġeneruża lil kull min jitlob l-għajnuna.